Buonasera, ħbib tiegħi, Benfica 3, Inter 3, video illi qiegħed noħroġ burdata kompletament differenti minn dik li kont fl-ewwel taqsima. Il għaliex jekk ikun dal-video ħareġ fit-tmiem l-ewwel taqsima, kien se jkun video żvot monumentali u probabbli kont inkun borderline li naqla xi karta safra mill-awtorità tax-xandir. Tant kont inkazzat, fil-fatt hekk kont qed ngħidilhom fiċ-chat sigrita li għandna il-tim tal-Kamra Sportiva u fiċ-chat tal-interesti sħabi. Biss irnexxielna nirmuntaw il-logħba u irnexxielna nagħmlu dan b'xorti tajba il għaliex fil-fatt kif għamilt bħala tema tal-video tal-lejla din kienet rimonta bit-twissija. U ħanifihem għalfejn rimonta bit-twissija. Qabel xejn tajjeb ngħid illi jiena qbilt mal-mod kif mal-mod kif Inzaghi beda l-logħba. Alright, la konna kwalifikati stajt isserraħ, stajt aħsebtet fil-logħba tal-kampjonat, imma bħalma għamilt ġurnata ta' illum. Ma tistax tinjora l-logħba kompletament. U ma jinteressanix li hemm il-logħba tas-Sosjedad. Imma issa fuq dik ħaniġu żjed tard. Jiġifieri, nitkellmu fuq l-ewwel half. Fornitni l-Inter we were all over the place kif jgħid l-Ingliż. Għażlan jagħmel l-iżbalji, jagħmel żball ikrah fit-tieni gowl. Bisek għamel l-iżbalji. Plażen, Mandra, of all people Joao Mario kellu jagħmel it-tripletta, la vendetta dell-ex. Il-mentalità kienet ħażina ħafna. Ħafna kienet ħażina. U wow, jien nixtieq insaqs id-domanda lir-riservi. Dan hu l-mod kif tridu turu laħaqkom post mal-ewwel tim? Għax dan mhuwiex mod li tagħmel hekk. Intom tridu illi mal-Bologna fil-Koppa Italja li hija logħba kruċjali diġà jekk dejjem irridu nieħdu 3 tazzi dis-sena. Inzaghi jerġa' jagħtikom il-fiduċja għal fuq li rajna llum mal-Benfica. I highly doubt it. I highly doubt it. Kemm ħajerġa' jibda b'formazzjoni hekk. Jiġifieri. U kienet wirja tal-ewwel taqsima illi ma tixraqx il-tim illi fil-fema tiegħi għandu biex jikkontendi biex jirbaħ iċ-Champions League dis-sena. Meta saffar għal half time fuq iċ-chats jibda jtnajjad eżżiżhom Inzaghi. Aqbadhom wieħed u dendilhom il-kod stonqhom u naħseb irġara għax fit-tieni taqsima rajna Inter kompletament differenti. Illi irnexxielha tagħmel ir-rimonta u tagħmel isemmi li r-rimonta saret 3 riservi. Arnautovic illi jien ma stajtx nifhem f'offside referi, imma kien gol di rapina eċċellenti. U mbagħad ġab il-gowl naħseb l-iktar riserva reliable li għandna fit-tim, Frattesi, il-gowl ta' 3-2, konferma oħra ta' kemm dal-bniedem huwa utli għall-kawża tagħna. U mbagħad bdew deħlin it-titolari u 3-3 jiġi ftit sekondi wara li jidħol Thuram. Thuram nerġa' ngħidha. Oh, come ġoka Thuram! Assist tad-darba li ġib forma tal-fawl li minnu ġi l-penalty ma nafx ir-referi xra ta' dubjus.
biex imbagħad Alexis Sanchez li btitqabel kont qed ngħid lil xi ħbieb tiegħi li ġew jaraw it-tieni taqsima hawnhekk. Sanchez kien avvisto u ta' penalti eċċellenti. Konna sfortunati illi Di Marco laqat l-asta għax kieku konna nirbħu l-logħba, imma kollox ma kollox, anke meta tqis il-fatt li r-Real Sociedad ġew droma Salzburg, ejja ngħidu sodisfatti ħa. Ejja ngħidu li għandna fejn nkunu sodisfatti li ġibna din rimonta li moralment setejn. Moralment setejn. Għalkemm jien rrid tirrebħa u rrid tirrebħa għal dawn ir-raġunijiet. L-ewwel, la it-timijiet l-oħra li qed jikkontendu r-rebħ tat-tazza, qed nirreferi għar-Real, qed nirreferi għas-City, qed nirreferi għall-Bayern, rebħu l-grupp, aħna ninsabu fid-dmir li nirbħu l-grupp. Issa, tgħiduli imma llum kienet irrelevanti, int l-importanti li nirbħu mas-Sosjedad. Iva, ma llum ridna nirbħu wkoll. Biex nwasslu messaġġ, isma' aħna m'aħniex ħanħodu għalih. Aħna mqegħdin ukoll. City kwalifikazzjoni u mhux il-lok kollha jirbħuhom tal-gruppi, mela aħna fid-dmir li nagħmlu l-istess fil-fema tiegħi. La għandna biex, għax jien nemmen li għandna bi. Naf li forsi se jkun hemm min qed jgħid li qed nara kbir u li forsi qed jirrekordja tal-video mhux imbagħad joħorġu żjed tard meta nieħdu xi falsa stikka, imma dak huwa twemmin tiegħi. Għandna bi nerġgħu niġġieldu għaċ-Champions League dis-sena jekk impoġġu moħħna hemm u nilagħbu kif suppost. It-tieni rajthom ir-Real Sociedad fallew. Kieku rbaħna, almenu kien ikollna draw favorina wkoll. Għax konna nġu punti fuqhom u ngħidu bid-draw għandna nstribħu l-grupp. Sa kif inhi l-affari irridu nirbħu bil-form. Għax id-differenza tal-gols qiegħda kontrina. Ir-Real Sociedad jidhirli illi qegħdin tlieta minn fuq u l-Inter qegħdin wieħed. Ħalli biex nkunu ċerti, eżattament, ir-Real Sociedad skurjaw 7 u qaraw 2, l-Inter skurjajna 8 u qlajna 5. Għal daqstant kien fundamentali li nirbħu. Għal bid-draw is-Sociedad se jirbħu il-grupp. Vera li għandna l-fattore campo favorina, imma still tirbaħ u anke moralment tirbaħ biex turi s-superjorità tiegħek. Anki l-Italja, anki fl-Italja, ovvjament din hija l-opinjoni tiegħi. Naf li forsi hawn min qed jgħid li qed nara kbir, imma jien li jekk irridu għandna biex fuq is-sena Champions League ukoll. Parti il-kampjonat u t-tazzi oħra fl-Italja. Dejjem hekk nilagħbu ta' Inter kif nafu nilagħbu. Jiġifieri jien personali kuntent li għamilna r-rimonta, ma mhux kuntent bir-riżultat. Għax illum ir-rebħa trid biex isserraħ rasek. Mela ħanibdew naqra messaġġi. Julian Grishti, il-YouTuber il-ġdid tagħna tal-Liverpool, illi nhar il-ġimgħa jkun qed jiddebutta fuq Mixzone, qed jgħidilna comeback kbira fit-tieni taqsima, iva naqbel miegħek li kienet comeback kbira, ma kif qed ngħid. Mhux biżżejjed. Joseph Brinkat, dawk minn l-istess ħdar li kienu li morna minn 3 b'xejn 3 bit-2. Ton, jiena naħseb li għamel xi dressing room talk jajja Inzaghi, dak li xtaqtu jagħmel jiena. Jiġifieri. Brady Buġejja, turamma kwist kbir kont inni ngħidlek le daqshekk vera Brady, però ħanagħmel naqa' parentesi żgħira. Brady ddiżappuntajtuni. PS, għada fuq Mixzone għaraw l-intervent ta' Brady għax mill-li nista' nifhem ġej xi videos vlog min-naħa tiegħu. Imma dak issa għada fuq Mixzone. Però llum il-United Braid naħseb għax-xaqtuha. Close parenthesis. Ronald Fsadni, il-Kolombjan diżastru llum meta daħal, tilef kull ballun li kellu il-lasta Barella mhux Di Marco jidher li jista' jkun għandkom raġun intom il-lasta
Eżatt, illa stamina Barella, niskuża ruħi. Issa fuq il-Kolombjan, jiena ntih vot sitta ħa, Voldiri, ma kienx xi waħda per eżempju nhar il-ħadd la aħjar millum. Però, ifimni, prova jagħti semu milli jista' u dak huwa l-minimu li nippretendi mill-Kolombjan. Joseph Magri, nemmen il-Real Madrid ma jmissilhom ħadd it-tazza, possibbli, possibbli. Ejja ngħidu l-Real Madrid u l-Manchester City qegħdin pole position. Ħalli nkunu onesti. Imma jien nemmen li l-Inter qiegħda f'dak il-grupp ukoll ta' quddiem. Li huwa twemmin li fil-fema tiegħi huwa leġittimu. Bl-iskwadra li hemm. Imma stardu naraw għaliex iċ-Champions League nafu kemm twila u nafu kemm hija serjuża. U jiena nemmen li xorta l-priorità tal-klabb għandha tkun it-tinistilla dis-sena. Imma nistgħu navvanzaw fl-Ewropa wkoll. U nieħdu ż-żewġ tazzi minuri. Minn fejn? Jekk irridu, Joseph. Joseph ukoll li ħajkun magħna għada prattikament tkellmu YouTubers li għada ħajkunu hemm. Joseph għada wkoll għandu naqra xi jgħid fuq Milan Borussia Dortmund. Magri. Joseph Brinkat, mhux qed tinżel biex tirbaħ mas-Sociedad milli tinżel għad-draw titlef. Joseph bħalma qed matul il-video kollu Joseph Brinkat trid tinżel biex tirbaħ kull logħba. Għax hekk turi superjorità tiegħek. Il-Manchester City jinżlu biex jirbħu kull logħba, il-Bayern Munich jinżlu biex jirbħu kull logħba, ir-Real Madrid jinżlu biex jirbħu kull logħba, u aħna lejn dawk it-timijiet irridu naħarsu. Jekk speċjalment fl-Italja verament għandna l-aqwa tim, titħares li żżomm il-quċċata fl-Italja tibda timmira lejn l-Ewropa wkoll. Voldiri, il-mentalità trid tkun rebbieħa dejjem, anki jekk qed tilab bil-primavera u anki qed tilab għat-tazza tan-nuna. Mentalità rebbieħa. Joseph Brinkat, kemm infakkrek kumment illi darba kien qal Roberto Scarpini il-ħabib tagħna tal-Interċenil. Vincere ajjuta vincere. Mit-tirbaħ, li-tirbaħ jgħin biex tirbaħ. U għalhekk qed intaqq ħafna fuq di illum kellna nirfuha il-logħba kontra il-logħba tal-lum. Jiġifieri li hemm ħafna interessi ma qablux miegħi fuqha biex inkun għedna kollox, imma kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. U nerġa' ngħid, forsi qed nidher qed nara kbir, ma jien dak ħsieb tiegħi. L-Inter għandna biex nikkompetu u nirbħu l-erba' tazzi is-sena jekk irridu. Kull ma tjonqos irtok żejr li nispera li nara f'Jannar tal-ħames attakkant għax għandna bżonn il-ħames attakkant hekk verament irridu nikkompetu għall-erba' tazzi. Okay? U forsi naraw naqas situazzjoni fuq il-lemin bil-viża fil-Kolombjan kif ser tkun, ma dik hija storja oħra. Iżjed messaġġi qabel ma nagħlqu, Manuel Gawċi Inzaghi moħħu kien fil-logħba tan-Napli. Veru! Granted. Imma allura m'għandniex bankina kapaċi biex nilagħbu nirbħu ġo Lisbona? Come on, il-Benfica mhux li jagħmlu xi affarijiet kbar dis-sena, Manuel. Anzi, il-messaġġ tawulna fit-tieni taqsima bl-għajnuna ta' xi titolari. Ejja, nitkellmu sew. Joseph Brinkat, dik kienet Gambil Tanzagi li ma rnexxitx l-ewwel ħaf, però ma ninsewx ukoll li l-logħba ġiet bejn żewġ deciders għall-kampjonat. Naqbel miegħek, Joseph. Jiġifieri mal-Juventus u man-Napli. Naqbel, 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 naqbel. Petri Kattart, li terbaħ dejjem importanti u sabiħ imma l-ura fit-tieni ħaft potti tal-ewwel. Striker hemm bżonnu 100% imma biss eżempju wera li kollu l-fiduċja huwa plejer tajjeb. Biss hekk naħseb li ġabar ġieħu għax kellu l-ewwel taqsima diżastru Petrik, imma mbagħad fit-tieni taqsima tejjeb naqra. Jiena xorta ma ntieħx iktar minn 5.5 llum il-bisek. Imma titjib, it-titjib. Jiena forsi vera li llum dert naqra rax fi klimi minkejja rimonta, imma x'jiena nemmen li għandna tim kapaċi. Xejn iktar u xejn inqas. Issa, il-logħba tal-Benfica ddiet, naħsbu għall-logħba li għandna l-ħadd billej kontra Napli illi llum irnexxielhom jagħmlu rimonta
mar-Real Madrid imma mbagħad il-Madrileni għalqu d-diskors fit-tieni fl-aħħar 10 minuti għax rebħu 4-2. Ser nilagħbu ma nirridux ninsew ġo ground diffiċli kontra iċ-champions u tim illi dak il-ball mazzarri naħseb irnexxielu jirrivitalizzahom x'anki rajthom mal-Atalanta il-ġimgħa l-oħra ma kinux ħżina. Jiġifieri attenzjoni, konċentrazzjoni massima. Ma naf se jiġri jiena nhar il-Ħadd, imma naf li ħatkun logħba diffiċli anke fid-dawl tal-fatt illi jekk il-Juventus nhar il-ġimgħa tirbaħ mal-Monza barra minn darna, il-Juventus jaqbżuna. Voldiri il-pressure ħatkun kollha fuqna. L-iżvantaġġ li tilab il-ħadd bil-lejl. Imma fuq hekk issa naraw, nisperaw illi naraw wirja tajba l-ħadd u mbagħad wara l-logħba nikkummentaw fuq dak li se nkunu rajna ġewwa il-Maradona bil-kwiet. Jiena lissa ser naqaf hawnhekk għax ħadd biżżejjed minn ħin tagħkom naħseb. Grazzi lil kull min ipparteċipa fil-video tal-lejla. Infakkarkom żewġ affarijiet prattikament tliet anzi. L-ewwel nett illi dan il-video minn hawn ftit ieħor se jkun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant min irid jerġa' jara l-video jew forsi tilfu jista' jidħol hemmhekk u jara il-video. Importanti tafsu dik is-subscribe ħalli ma titilfux il-kontenut illi ser noħorġu matul il-ġrani matul kważi kull jum sta tgħid. Imma almenu hekk ma titilfu il-video se nkun qed noħorġu. Il-programm li jmiss ser ikun ehm, għada fit-8 Big Zone ma' Kerċ Kembri li se jkummenta x-xalata li għamlu l-Arsenal Mallans u bat se jkollna tnejn minn nies naqra nkazzati. Naħseb nevita il-kelma naqra, żewġ tnejn minn nies inkazzati. Joseph Magri, Milan Borussia Dortmund u Brady Buġeja naħseb l-iktar wieħed maħruq minnhom fuq il-logħba Galatasaray Manchester United. Volder jgħada programm ta' mixzone li nissuġġerilkom li ma titilfux. Magri u Brady se jkunu live, Volder jekk tkunu tridu tiddiskutu magħhom dak kollu li jkunu qegħdin jgħidu inħeġġeġkom biex tagħmlu dan. Issa, lejla kif nispiċċa tal-video jew għada filgħodu nipprova noħroġhom il-lejla mill-ewwel ir-riżultati tal-kampjonat taż-żgħażagħ sezzjoni C għal dilettanti tal-futbol lokali u futbol tal-kampjonat ta' taħt 19-il sena. Grazzi kbira tmur il-Xarlo Paċ illi ta' kull jum jieħu paċenzja u jaġġornana bir-riżultati tal-kampjonati taż-żgħażagħ imma wkoll huwa importanti li niftħu naqra tieqa fejn tidħol din il-faxxa tal-kampjonati wkoll. Jiena lista se naqaf hawnhekk. Il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb, sempre forza Inter u nerġa' nagħlaq. Naf li forsi konna raħrax fi klimi imma kien hemm bżonn li nkun illum. Dan għax nemmen fil-potenzjal tat-tim tiegħi. Take care, forza Inter ħbieb.